Malta tinsab mal-aqwa 10 pajjiżi minn madwar id-dinja li qed tiġġieled it-tibdil fil-klima. Dan ħareġ f'rapport dwar it-tibdil fil-klima tal-Aġenzija German Watch li għamel monitoraġġ tal-miżuri li qegħdin jieħdu l-pajjiżi biex inaqsu l-effetti tat-tibdil fil-klima. Dan l-indiċi li huwa wieħed indipendenti janalizza t-tnaqqis tal-emissjonijiet, il-ġenerazzjoni tal-elettriku b'enerġija rinnovabbli u l-użu tal-enerġija fost oħrajn. Dan l-indiċi Malta ġiet ikklassifikata fit-12 post, punteġġ ta' iżjed minn 64 punt. Fl-ewwel 3 postijiet ma ġie klassifikat ħadd, minħabba li l-ebda pajjiż fid-dinja ma ġab punti li jaqbżu it-80 u allura b'hekk jista' jingħad li pajjiżna fil-fatt jinsab fid-9 post. Hawnhekk pajjiżna qabeż il-medja tal-Unjoni Ewropea bi kważi 5%. Fl-ewwel postijiet ġew il-pajjiżi Skandinavi, hekk kif fl-ewwel 3 postijiet ġew id-Danimarka, l-Iżvezja u n-Norveġja. Waqt li mal-aħħar 10 postijiet hemm taħlita ta' pajjiżi żviluppati u oħrajn mhux żviluppati, fosthom l-Istati Uniti, l-Awstralja, il-Kanada, l-Iran u l-Arabja Sawdija. F'dan ir-rapport ħareġ kif pajjiżna għandu prestazzjoni tajba fit-tnaqqis tal-emissjonijiet u anke fl-użu tal-enerġija. Fejn jidħol tnaqqis fl-emissjonijiet, Malta ġiet fis-6 post, fejn ġabet aktar minn 31 punt minn 40. Fl-użu tal-enerġija Malta tinsab fit-tielet post, kif ġabet iżjed minn 16 punt minn total ta' 20 punt. Dwar l-enerġija rinnovabbli, Malta ġabet ftit inqas minn nofs minn total ta' 20. Hawnhekk pajjiżna qabeż il-medja tas-27 pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Bħalissa s-suġġett tat-tibdil fil-klima jinsab fuq nett tal-aġenda fil-kuntest tal-konferenza tal-COP26 fi Glasgow. Meta indirizza din il-konferenza tal-Ġnus Magħquda, il-Prim Ministru Malti Robert Abela spjega li Malta hija disposta li tgħin gżejjer żgħar oħra jelbu l-isfidi li qed iġib it-tibdil fil-klima. Hawnhekk Dr. Abela ħabbar li pajjiżna ser jirdoppja il-fondi fil-Fond Ambjentali tal-Ġnus Magħquda u issa il-kontribut ta' Malta tela għal 200,000 euro.